Fl-aħħar fl-aħbarijiet iddominaw rapporti relatati ma' ksur ta' regolamenti li qed jirriżulta anke minn ispezzjonijiet kontinwi li qegħdin isiru fejn jidħol il-kiri tal-proprjetà f'pajjiżna u proprju llum hawnhekk fis-swieq ġejna ma' uffiċjali mill-Awtorità Maltija tat-Turiżmu l-MTA u anke mal-Pulizija fil-komunità biex insegwu mill-qrib dawn l-ispezzjonijiet x'jiġri fihom biex ikun assigurat anki il-konformità fis-settur. Ma' tokki ta' 8 tal-ġimgħa filgħodu bdejna l-ġurnata fl-asta tal-Pulizija tas-Swieqi. Hawnhekk l-uffiċjali tal-MTA u tal-Pulizija fil-komunità bdew sensiela ta' spezzjonijiet fuq proprjetajiet li jintużaw bħala akkomodazzjoni turistika jew kif huma magħrufa bħala shortlets. Din il-ħidma soktat l-għada li l-MTA ħabret li f'jumejn biss wettqet aktar minn 250 spezzjoni fis-Swieqi li riżultaw fi xiren ta' każijiet ta' ksur ta' regolamenti. Il-kap tat-taqsima tal-infurzar tal-MTA Marku Tajjar spjega li l-ispezzjonijiet jinkludu wkoll dawk ta' rutina fost proprjetajiet liċenzjati diġà. Ovvjament qed induru dawk li huma diġà liċenzjati. Ħanaraw jekk l-istandards tagħhom baqgħux tajbin, kif ukoll naraw jekk inżdidux il-number of beds, is-sodot, in-numru ta' sodot ta' dawk li kienu liċenzjati għal-jom. Għalfejn qed nindunaw li il-problemi kbar li jista' jkun hawnhekk huwa wkoll overcrowding. Ġifieri inti tkun liċenzjat għal 5 u ttellaħħom 9, anke 11, anke 15. Meta jinstabu dawn l-irregolaritajiet minnu fih tittieħed azzjoni. Hekk ġara fil-każ ta' tmiem il-ġimgħa li għadda. Hemmhekk kif tħanna fil-blokka sibna li l-blokka 8 appartamenti minnhom kienu maqsumin minn 2. Jiġifieri minn kull appartament ħarġu żewġ flettijiet. Daw kienu ovvjament bil-liċenzja imma mhux skont il-kondizzjonijiet u skont il-pjanta kif ġiet approvata min-naħa tagħna. Iżda l-ispezzjonijiet ma jiqfux mal-appartamenti liċenzjati. L-uffiċjali fitxu wkoll sinjali li jindikaw kiri turistiku illegali. Nidħlu f'komuni u naraw key holders li normalment dawk jintużaw għas self check-in u jekk inkunu nafu li f'dak il-blokka partikolari hemm appartament wieħed li huwa liċenzjat, aħna ovvjament nibdew ninvestigaw għalfejn dawk il-key holders qegħdin hemmhekk. Min hemm jibda proċess ta' investigazzjoni biex jiġu verifikati d-dettalji tal-proprjetà u tal-bookings li jkunu saru. Jekk jiġi konfermat li proprjetà qed tintuża bla liċenzja tal-MTA, jinħareġ avviż ta' infurzar u l-operatur jieqaf minnu fih. Il-liġi l-ġdida titlob li kemm is-sit kif ukoll il-proprjetà ikunu sospiżi għal 3 snin milli japplikaw għal liċenzja ta' shortlet. L-MTA tisħaq li responsabilità tibqa' dejjem tas-sit. It-turisti jew residenti li jkunu bbukjaw l-akkomodazzjoni ma jiġux penalizzati, iżda jiġu rilokati f'postijiet oħra bl-ispejjeż jitħallsu mis-sit tal-proprjetà. Fl-istess waqt appell il-pubbliku biex jirrapporta anke b'mod anonimu kull suspett ta' attività illegali. Jista' jagħmel dan fuq is-sit elettroniku tal-MTA biex jissaħħaħ l-infurzar.